It-tnejn filgħodu quddiem l-imħallef David Scicluna nstemmu s-sottomissjonijiet tal-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali dwar l-oġġezzjoni tiegħu għall-logħta tal-ħelsien mill-arrest lil Tancred Tabone u Frank Sammut, akkużati b'involviment fl-iskandlu tal-Lotja tal-Commissions fuq ix-xiri taż-żejt. L-Avukat Elaine Rizzo Merci mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali qalet li dan il-każ ħoloq allarm soċjali u mmina l-fiduċja pubblika fl-istituzzjonijiet statali. L-Avukat Rizzo Merci ha spjegat li Tabone u Sammut kienu persuni b'karigi għoljin ħafna li involvew ruħhom fi skema ta' korruzzjoni li kienet tinvolvi eluf ta' euro u li damet għaddejja numru ta' snin. Hija deskrivit dan bħala tradiment lejn is-soċjetà u żiedet li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jħoss illi dawn huma rejati gravissimi u għalhekk kienet jitlob l-arrest mill-ġdid ta' dawn iż-żewġ persuni. Intqal ukoll li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jistenna li id-depożitu u l-garanzija personali li ġew imposti fuq l-akkużati jkunu jirriflettu natura tar-reat għaliex l-ammont deċiż oriġinarjament ma jservix ta' deterrent effettiv. Min-naħa tiegħu l-Avukat Joseph Giglio li qed jassisti lil Frank Sammut qal li s-sottomissjonijiet li tresqu mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jemminaw jwaqqgħu fil-vojt il-preżunzjoni tal-innoċenza tal-akkużati. Min-naħa tagħha l-Avukat Gianella De Marco saħqet li Tancred Tabone qed jiġħad l-akkużi li għandu fil-konfront tiegħu waqt li qatt ma prova jfixkel l-investigazzjonijiet. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef David Scicluna ma laqax l-appell imressaq mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u Tancred Tabone u Frank Sammut baqgħu ħielsa mill-arrest. Il-qorti iżda bidlet il-kundizzjonijiet tal-ħelsien mill-arrest. Id-depożitu personali żdied għal 25,000 euro minn 3,000 euro u l-garanzija personali żdiedet għal 75,000 euro minn 15,000 euro.